il-Kummissjoni Nazzjonali għal promozjoni tal-Ugwaljanza, l-NCPE, nedit li kull pejtul. Din lodda tiffaċita l-applikazzjoni tal-prinċipju ta', ta paga ugwali għall-istess xogħol u xogħol ta' valur ugwali bejn in u l fu organizazzjoniet li jimpjegaw mill-inqas 50 u li huma ċertifikati bil-marka tal-Ugwaljanza. Din lodda se tenni l-organizzazzjonijiet identifikaw u jindirizzaw in-ugwaljanzi potenziali l-għumumiġ ġustifikabli fil-pagi il-kummissarju tal ncpi Lenny Lajviera, spiegat li d fil pagi bej il-ġeneri hija rizultat ta' diversi n ugualjanzi fil-suq xol, fostom il-segregazzjoni tal-ġeneri fil-impiegi u fil-edukazzjoni, il-nuqqas ta' nisa fil-pozizjoni manageriali, il-nuqqas ta' bilanċ bej xol u l-ħajja u kazijiet ta' diskriminazzjoni fil pagi Waqt li kienet jindirizza din il-konferenza ta' tnedija il-Ministru għall-Intern, il sigurtà il-Reformi u l-Ugwaljanza, Bajrin saħa li t-tittitu u, -u, u l istess pagi għaxxol ta' valur u għuali u għuħet mill prinċipi tal-Kostituzjoni ta' Malta kif ukoll fil-liġi tal impjiegi u l-ugwaljanza. Il-Ministru ħedġeċ l-organizzazzjoniet biex jamlu użu mill pay tool tal-NCPI għall analizi preċisa tal istruttura tal-pagi fil kumpanija tagħhom minn perspettiva ta' ugwaljanza. U li t biex jisvilupaw mizuri u jedu azzjoni konkreta biex jindurizzaw l-ugwaljanza fil-pagi meta jkun meħtieċ l ncpi għamlet din lodda teknoloġika li permezza tista' jintati għajnuna l dawk il-kumpaniji li u jkomplu jimxu aktar quddiem fejtuħ l-gwaljanza. Min-naħa tagħha, is-Segretarju Parlamentari għal reformi u l ugwaljanza Rebecca Putiġġiet tennit li l-paga gwali għal xogħol ugwali hija prekwizita kruċjali għall-ugwaljanza bejn il-ġeneri. Inser tkun oddah aktar effiċenti sabiex tgħin li l jkunu marfin <Moon> aktar dwar id-drittijiet taħħom u anke id-diskrepanzi <Sud -Nose> li